Malta, l-Olanda u Ċipru huma l-unika 3 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandhom ministru wieħed responsabbli mill-oqsma tal-ġustizzja u l-intern. Fl-24 pajjiż li ieħor membru fl-Unjoni Ewropea dawn l-oqsma huma trattati separatament. Anke f'livell ta' Kummissjoni Ewropea dawn l-oqsma jaqgħu taħt żewġ kummissarji. L-intern huwa f'idejn il-Kummissarju Cecilia Malmström, waqt li l-Kummissarju Viviane Reding hija responsabbli mill-ġustizzja u drittijiet fundamentali. Il-fatt li l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ikunu f'idejn ministru wieħed joħloq sitwazzjoni potenzjali ta' konflitt ta' prijoritajiet bejn iż-żewġ oqsma. F'mozzjoni dwar l-oqsma tal-Ġustizzja u l-Intern li kien ressaq ix-xahar li għadda l-Partit Laburista jirreferi għal dan u jgħid li din is-sitwazzjoni fost il-problemi li toħloq hemm il-konflitt ta' prijoritajiet kif ġara fid-dritt tal-assistenza legali waqt l-interrogazzjoni. Dan il-konflitt kellem ukoll dwaru il-backbencher nazzjonalista Franco De Bono. Li tkun Ministru tal-Pulizija ipoġġik f'daqsxejn ta' konflitt jekk inti Ministru wkoll taqrati f'Malta. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ta' raġun lil backbencher nazzjonalista dwar din is-sitwazzjoni, iżda monorax il-weda li għamillu personalment li separa l-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern sal-aħħar tas-sena 2011. Dan minkejja li din il-weda kienet kruċjali biex Franco De Bono fil-Parlament jivvota favur l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern.